ħajinżel fuqek l-Ispirtu Santu. Binfisser dak li qed ngħid, din mhux formula biex inkunetta. Daniel ħajinżel fuqek l-Ispirtu Santu. Kif kien l-Ispirtu illi nissel il-kelma fil-ġuf ta' Marija. Kif kien l-Ispirtu illi qajjem il-kelma lil Kristu. U l-kelma ħarġet mid-dlam mill-qabar ħabrilna il-bxara tajba, il-Vanġelu. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispirtu Santu. Jifirħu l-tajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-għaddejja tal-Alla, ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tagħna, u tħabbar ir-rebħa ta' sultan kbir. Tifraħu koll art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb, u fid-dija tas-sultan ta' dejjem, ħajara fil-ħolqien kollu, li juħeles mid-dlamijiet li ħakmuh. Tifraħu kol omna l-Knisja mqazza, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidwu l-ħitan ta' dan it-tempju, blajat ta' ferħ tal-poplu miġbur fih. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew li b'qalbna u bruħna kollha. Nerfgħu leħinna biex infaħru l-Alla li ma jidirx. Il-Missier li jista' kollox u lil Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini. U ħalla salina lil-Missier etern id-dejn li kien għamel Adam, u bid-dem għażiż tiegħu li xerret għalina, ħassar il-kitba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw qegħdin nagħmlu l-festa tal-Eid, meta nqatel dak il-ħaruf veru, li demmu jikkonsagra l-bibin tal-fidili. Dan huwa l-lejl li fih żmien ilu, intħriġt lill-missirijietna u li Iżrael mill-Eġittu, u għaddejthom fl-inxif mill-baħar tal-qasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet ta' dnubitna, permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha, min jemmen fi Kristu, iqaċċat kull rabta ħażina, jeħles mid-dalma ta' dnubitu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt u qam rebbieħ fuq is-setat tal-ħażen. Xi ħnina tal-aġeb oġbok turi magħna, xi mħabba u żalima bħala, biex tajt lill-ibnek stess għal-mewt, ħalli tifdi lil min kien il-sir. Kemm tassew ma setax jinħarab id-dnub ta' dam,
biex tħassar bil-mewt ta' Kristu, xiħtija ħin ja kienet, la darba stħaqila feddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis, jinqeret il-ħazen, titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqaf id-dnub, u jimtela bil-ferħ kull min mnikket. Xlejl ta' bil-ħaħini, meta l-ħwejjeġ ta' sema jinaqdu ma tal-art, dak li ju Alla, ma dak li ju tal-bnidem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-qamela missir qaddis, l-offerta solenni ta' dan il-blandun mamul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk mulej nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat f'ġieħ ismek, jibqa' jeqret sal-aħħar bla qiegħda id-dlamijiet ta' dan il-lejl. Intilqgħu bħala fwieħa ħelwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla l-kewba ta' filgħodu x'ħin jisbaħ, issibu għadu jaqbad, dik il-kewba li qatt ma tgħib, jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-imwiet xerret id-dawl wislim fuq il-bnedmin kollha, u issa jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Noqogħdu bil-qiegħda u nitfu x-xemat li għandna f'idejna. Issa ser nagħtu bidu għal-liturġija tal-kelma ta' Alla u nisimgħu 7 siltiet mill-Kotba Mqazza, kollha mit-Testament il-Qadim. Uti eżies, tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl għaddejs. Nitlobkom ejjew ninġabru f'qalbna. Ejjew namlu skiet f'qalbna biex nisemgħu il-kelma t'Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi għamel Alla biex jisalva il-poplu tiegħu u kif l-aħħar batilna lill-ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan il-emejl ta' salvazzjoni li huwa elejt tagħna Alla jwasslu sal-aħħar bil-fidwa sħiħa. Il-liturġija issemmalna f'dan il-lejl qaddis ir-rakkont tal-ħolqien biex tfakkarna fi sbuħija li fija Alla għamel il-ħolqien. Ġesu f'dan il-lejl ser ġeddet il-ħolqien kollu wara li tħassar bid-dnub u jagħmlu isbaħ minn qatt qabel. Nisimgħu l-ewwel lezzjoni. L-ewwel qari. Alla ħares lejn kull ma għamel u ra li kollox kien sew ħafna. Qari mill-Ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu, Alla ħalaq is-sema u l-art. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U barikhom Alla u qalilhom, nistru u waktru, u mlew l-art u waħkmuha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-taj tal-ajru u l-ħlejaq kollha li jitkaxxru fuq l-art. U qal Alla, araw,
jintajdkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha ikunu għall-għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr tal-ajru u l-ħejaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix aħdar għall-għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel. U wara kollox kien tajjeb ħafna. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lil Alla. It-tiba tal-Mulej imlit l-art, it-tiba tal-Mulej imlit l-art. Flimkien. It-tiba tal-Mulej imlit l-art, it-tiba tal-Mulej imlit l-art. Sewa il-kelma tal-Mulej, kull ma għamel kollu fedelta. Hopp is-sewa u l-ġustizzja, u t-tiba tal-Mulej imlit l-art. Imkien tiba tal-Mulej imlit l-art, it-tiba tal-Mulej imlit l-art. Bil-kelma tal-Mulej saru smewit, b'nibs fommu it-tizjin tagħhom. Min-nur il-mijiet ġabar lil-mijiet u f'maħżen bl-ibra il-gbar. It-tiba tal-Mulej imlit l-art, it-tiba tal-Mulej imlit l-art. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel tiegħek. Għamel li il-mifdijien tiegħek jifhmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emejl aqwa fil-kubur minn dak li sar fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-għid tagħna li huwa Kristu li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-sagrifiċċju ta' Iżak minn missieru Abram huwa xbija profetika tal-mewt ta' Kristu li waslet mhux għall-mewt imma għall-ħajja fil-milja tagħha. Nisimgħu t-tieni lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abraham u qallu. Abram. U hu wieġbu. Hawn jien. U qallu. Aqbad lill-ibnek il-waħdini li inti tħobb lill-Iżak u mu l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lill-Iżak. Qatta l-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham rafa' għajnejh u lemaħ fil-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu. Oqgħodu hawn bil-ħmar
U jien u żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabat il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżak ibnu, ħaf idejh in-nar u s-sikkina u telqu tnejn flimkien. U Iżak qal lill-Abraham missieru, Missier, dan wieġbu, Hawn jien ibni. u Iżak qallu, hawn huma n-nar u l-ħatab fejn hu l-ħaruf għas-sagrifiċċju tal-ħruq. u Abraham wieġbu. Alla jaħseb huwa l-ħaruf għas-sagrifiċċju ibni. U baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmilu Alla. U hemm Abraham bena l-artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham mett idu u qabat is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu. Abram, Abram, U dan wieġbu Hawn jien. u qallu. la tmiċ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara. Għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħatnix minn ibnek il-waħdini. U Abraham rafajneħ taħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abraham mar u qabat il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abraham semma dak il-post Jahwe Jire, jiġifieri il-mulej jipprovdi. Kif għadu jingħad sal-lum fuq il-muntanja Jahwe Jire, il-mulej jipprovdi. U għattini darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abraham mismewwiet u qallu. Naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej. La darba inta għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħatnix minn ibnek il-waħdini, jiena nbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar. U nislek għad jiret il-bibien tal-edewwa tiegħu. U jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-ismajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħajr lill-Alla. ħarisni mulej għax għandek nistken. ħarisni mulej għax għandek nistken. Flimkien. ħarisni mulej għax għandek nistken. ħarisni mulej għax għandek nistken. Mulej inti sem ta' wirti u ta' xortija. Inti iżżomm fidejk xortija. Dejjem qudiemi żammejt il-mulej. Għax bih flemintek ma nitħarrek qatt. Flimkien. ħarisni mulej għax għandek nistken. ħarisni mulej għax għandek nistken. Għalek qalbi tifraħ u titenna ruħi u ġismi jistriħ bil-kwiet. Għaliex inti ma tħallix lil ruħi fl-inkwiet. Ma tħallix il-maħbub tiegħek jara t-taħsir. Flimkien. ħarisni mulej għax għandek nistken. ħarisni mulej għax għandek nistken.
qumu bil-wieqfa. nitolbu. U Alla missier il-fidili tiegħek, inti xxerret il-grazzja tal-adozzjoni u tkattar mad-dinja kollha l-att tal-ulied skont il-weda tiegħek. Bil-misteru tal-għid lil qaddej tiegħek Abraham tagħmlu kif ħliftlu missier il-ġnus. Għati lill-popli tiegħek li jwieġbu kif jixraq għas-sejħa tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. F'dan il-lejl ser niftakru fil-ħelsien tal-poplu ta' Alla mill-jasar tal-Eġittu u l-modija mill-baħar tal-qasab. Għax dawn huma ġrajiet ta' salvazzjoni li jħabbru l-mamudija. Nisimgħu it-tielet lezzjoni. It-tielet qari mill-ktieb tal-Esodu. Dak iż-żmien il-Mulej qal lil Mosè: għaliex issejjaħ lili? Ejt lill-ulied Iżrael jerfgħu it-tenet tagħhom u jitilqu. U int qol lill-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u oforqu. U ulied Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef nofs il-baħar. U wara jien inwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuru l-glorja tiegħi permezz tal-Farawni u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jien il-Mulej meta nuru l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad l-anġlu tal-Alla li kien miexi quddiem it-tenet ta' Iżrael telaq u mar warajhom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warajhom. U ġiet bejn it-tenet tal-Eġizzjani u t-tenet ta' Iżrael. Kien hemm sħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lill-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-Mulej reġġa' lura l-baħar b'riħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. U mbagħad ulied Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu il-Mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tenet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bid-tbatija setgħu jmexxuhom. U mbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħanna ħarbu minn quddiem l-Iżrael għax il-Mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. U l-Mulej qal lil Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fuq fejn kien qabel. U l-Eġizzjani huma jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-Mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u warqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kien ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom u ulied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan wieħed fuq il-lemin u ieħor fuq ix-xelluk. Dakinhar il-Mulej salva lil Iżrael minn id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-Mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu u beża l-poplu mill-Mulej u emmen fil-Mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' ulied Iżrael għandna din l-għanja lill-Mulej u qalu: ħanannu lill-Alla għax kbira r-rebħa tiegħu, Jahwe huwa ismu lilu kull tifħir. ħanannu lill-Alla għax kbira r-rebħa tiegħu, Jahwe huwa
اسمه ليلو كل تفهير إريتنا ندين لانيا للمولي أشكبر بسهيخ ليلو كل تفهير زويبة للركيبة ودابهم في البحر أويت وانيتي وإلمولي دانو واللاتي يوليلو ريتن فهر الله تامي سيري ليلو نولي فلمكن هانانو لله أشكبير الربحاتيو يهوه واسمه ليلو كل تفهير المولي قرير ويهوه لسمتيو في البحر تفهم لمركب الفارون الران للقريرة في البحر الأساب بلاخهم لردوم بهالجبل نزلوا في الإخ لمين تكملي سبحت في الأوى لمين تكملي تفرق لدوم فلمكن هانانو لله أشكبير الربحاتيو يهوه واسمه ليلو كل تفهير ما نفستاد بكن جمو للميت كلها بالكزوس لمويتش توقفوا إيسم غليقل مولاي منو بالك من بالك فوسط لالات انت كبير في القدوسية وتلبيزة في التفهير مشيت بيتيو بيتك دا البوبلو اللي انت فديت بيلتك مشيت وليسيون فلمكن هانانو لله أشكبير الربحاتيو يهوه واسمه ليلو كل تفهير نقوموا بالوقفة nitolbu. U Alla, fid-dawl tal-patt il-ġdejt, int fissirtilna l-ġubijiet li għamilt mal-poplu tiegħek fil-patt il-qadejm. U rejtna kejf il-baħar tal-qasab huwa xbija tal-fontej tal-Mamudija. U kif il-poplu ta' Iżrael meħlus mill-jasar tal-Farawn u għaddell misterjus tal-poplu Nisrani. Għat il-virtu tal-fidej lil-ġnus kollha biex jiksbu il-privileġġi tal-poplu mażul tiegħek tal-imoddej u jitnislu mill-ġdejt bl-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Amen. Iżajja jitkellem mill-belt ta' Ġerusalem mibnija mill-ġdid wara l-eżilju ta' Babel. Din hija ġbija tal-Knisja, il-poplu ta' Alla li wara li xerred bid-dnub reġa' nġabar familja waħda. Nisimgħu ir-raba' lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-arus tiegħek, il-ħalliq tiegħek, Jahwe tal-eżerċiti jismu, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, Alla tal-art kollha jissejjaħ. Iva, bħal mara mitluqa u imdejqa f'qalba sejjaħlek il-mulej. Bħal mara mitluqa f'żożita jgħid il-mulej Alla tiegħek. Għal ftit jintlaqtek, imma bimħabba blaqis jien nerġa' niġbrok.
Fis-saħna tal-korla ħbejt wiċċi għal ftit minnek. Bimħabba ta' dejjem inħenna lik, jgħid il-mulej il-feddej tiegħek. Dan għalija bħal fi żmien Noe, meta ħlift li l-ilma ma jerġax jaraq l-art. Hekk naħlef issa li ma nisħonx aktar għalik u lanqas ma nċanfrek. Jistgħu jitħarku l-muntanji u jiteżżu l-għoljiet, imma imħabti minn miegħek ma titħarrikx u s-slim tal-patt tiegħi ma jiteżżix, jgħid il-mulej li jħenna għalik. Makusa imħabta mill-irwiefen, mara bla faraġġ. Jien inqiegħed il-ġebel tiegħek fl-ifjantajn u l-pedamenti tiegħek biż-żaffir. Nagħmel l-amberżuni ta' swarek tar-rubini u bwiebek tal-karbunkli u d-dawra ta' swar tal-ħaġar prezzjuż. U liedek il-koll ikunu malma mill-mulej, kbir għad ikun ġitu liedek. Fuq sis il-ġustizzja titwaqqaf, il-bot mit-takkis, għax ma għandekx minn xiex tibża, u il-bot mitwerwir, għax ma jersaqx lejk. Jekk jaħbtu għalik, ma jkunx minni. Min jaħbat għalik, jaqa' quddiemek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Nollik, nollik, nollik muhle, nollik muhle, għaxer fajtni. Flimkien. Nollik, nollik, nollik muhle, nollik muhle, għaxer fajtni. Nollik muhlej għaxer fajtni u ma ferraċ l-edawati bija. Mulej tellajt li rruj billi mwit li sdin dawk li jinżlu fil-ħofra. Flimkien? Nollik, nollik, nollik mulej, nollik mulej, għaxer fajtni. Għannu li l-mulej uħbib tiegħu, faħru t-tifkira maħazzatijaw. Għax is-saħna tiegħu ftit iddum, iżda ġubitu omor sħiħ. Flimkien? Nollik, nollik, nollik mulej, nollik mulej, għaxer Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar f'ġiħismek in-nisel li jintu wiegħed lill-missirijietna għal-fidi tagħhom. Żejt il-għatt tal-uliet il-weda bl-adozzjoni qaddisa. Biex il-Knisja tara li ġa seħħet biċċa kbira minn dak li l-qaddisejn tal-imoddej emnu fi żgur li kellu jseħħ il-quddiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-profeta Iżajija jagħmel sejħa mqanqla
biex noqorbu ħalli nieħdu sem fis-salvazzjoni li kisbilna Kristu. Din hija stedina li qed terġa' ssir lilna llum waqt din iċ-ċelebrazzjoni tal-Lejl tal-Mulej. Nisimgħu il-5 lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-Mulej: Intom li bikom laġġ ejjew għall-ilma, intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew, ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bl-aħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġietkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mweda lil David. Ara, jien qed tuxut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih issejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk, minħabba fil-mulej Alla tiegħek il-Qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu il-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu il-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna lih, għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla ismewit mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mismewiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġaluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerriegħa lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lilha u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Flimkien. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Alla hu is-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma nibżax, għax il-mulej u l-qawwa u l-għaxqa tiegħi huwa salvazzjoni, huwa salvazzjoni tiegħi. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Leġubit li għameluha, xandru li ismu għafloli. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Inqumu bil-wieqfa. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti waħdek it-tama tad-dinja. B'fom il-profeti tiegħek ħabbart minn qabel il-ġrajja tas-salvazzjoni li qiegħda sseħħ illum. Ħares lejna bisliem, qawwej ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għax ħadd mill-fidili tiegħek ma jimxi l-qudiem fit-tajjeb jekk ma tnebħux int bil-grazzja tiegħek. Bi Kristu Sidna,
Amen. Lejt u għal-festa ta' min jerġa' lura f'dar il-missier li minna konna tbedna bidnub. L-Ispirtu Santu li hu l-erf ta' Alla jenna f'dan. Nisimgħu s-sitt lezzjoni. Qarim il-ktieb tal-profeta Baruk. Isma' Iżrael, il-kmandamenti tal-ħajja. Għatu widen, talmu l-erf. Għala Iżrael, għala tinsab fl-art ta' dewwa tiegħek. Għala qiegħed tixjieħ f'ard barranija. Għala inti mniġġes mal-mejtin, madut fost dawk li niżlu f'qih l-art. Int warrabt mill-lajn tal-erf. Li kieku mxejt fit-triq ta' Alla, kont kuntejx fis-sliem għal dejjem. Tallem fejn hemm l-għaqal, fejn hemm il-qawwa, fejn hemm id-den, biex f'ħin wieħed tara fejn hemm it-tul tal-omor u t-tul tal-ħajja, fejn hemm id-dawl għall-għajnejn u sliem. Imma min kixef fejn jinsab l-erf u min daħal fl-imħażen tiegħu. Imma dak li jaf kollox jaf fejn hu l-erf għax sabu bid-den tiegħu. Dak li ħejja l-art għal dejjem, li mlija bil-bejjem li jimxu fl-art, u li jibat id-dawl u dan imur, isejjaħlu u jisma' minnu mriet, jiddu l-kwiekeb għas-siesa f'posthom kollhom ferħana, u jsejħilhom u huma jwieġbu hawn aħna, jiddu ferħana għal dak li jagħmilhom. Dan hu Alla tagħna, ħadd ma joqgħod ħdejh, u sab it-triq kollha tal-erf u tal il-Ġakob il-qaddej tiegħu u lill-Iżrael il-maħbub tiegħu. Imbagħad dan il-erf der fid-dinja u għammar fost il-bnedmin u kiteb il-kmandamenti ta' Alla u l-liġi li tibqa' l dejjem. Kull min iħarsu jgħix dawk li ħalluh imutu. Erġa' lura Ġakob u ilqa' l-erf, imxi lejn id-dija ta' dawlu, titlaqx il-glorja tiegħek lil ħaddieħor, lanqas ġieħek lil ġen żballani. Ħinja aħna Iżrael, għax dak li joġob lil Alla kien marra flilna. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Sħiħa liġi tal-mulej, tagħti l-ħajja, sewwa xhieda tal-mulej, tal-għam lil min ma jafx. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Tajbin il-perċetti tal-mulej, iferħu il-ħalb, sa fil-kmandament tal-mulej, id-dawal l-għajnejn. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Inqumu bil-wieqfa.
titolbu. U Alla, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek billi ssejjaħ għal ħdana ġnus ġodda. Fil-ħnina tiegħek żomm taħt il-ħarsien tiegħek lil kull min jitnissel mill-ġdejt fl-ilma tal-Mamudija bi Kristu Sidna. Amen. Ezekiel iħabbar it-tiġdid sħiħ li jwetta Alla fi Kristu. Tant li minn qalb tal-ġebel ser jatina qalb tal-laħam. Inħallu lil Kristu bis-saħħa tal-Mamudija imexxina fit-triq tas-salvazzjoni. Nisimgħu is-seba' lezzjoni. Irox fuqkom il-masafi u natikom qalb ġdida. Qari mill-ktieb tal-profeta Ezekiel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom fartom, huma tebbewa bl-imġiba tagħhom u bemilhom. U jiena ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-dem li xerdu fl-art u minħabba fl-idoli li bijhom ċabsu l-art. Xerrittom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibtom u skont riqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull femm marru kasbru ismi l-qaddis, hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom: dan hu l-poplu tal-mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jien bżajt għal-ismi l-qaddis li uliet Iżrael kasbru fost il-ġnus femm marru. Għalhekk ejdilhom lid-dar ta' Iżrael: dan jgħid Sidi l-mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, dar Iżrael, iżda minħabba f'ismi l-qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus femm mortu. Jien inqaddes ismi l-kbir imkasbar minnkom fost il-ġnus u li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jiena il-mulej, meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-mulej. Meta noħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom fartkom. U nrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom, u natikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom, u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u natikom qalb tal-laħam floka, u nqiegħed ruħi ġo fikom, u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom, u tagħmlu fl-art li tajt il-missirijietkom, u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Ruħi mxen għalik, ruħi mxen għalik, Alla tiegħi. Flimkien. Ruħi mxen għalik, ruħi mxen għalik, Alla tiegħi. Ruħi għaċċana għal-Allah, għal-Allah. Meta niġi nara l-wiċċ ta' Alla, meta niġi nara l-wiċċ ta' Alla tiegħi. Flimkien. Ruħi mxen għalik, ruħi mxen għalik, Alla tiegħi. Kont nimxi lejn it-tabernaklu tas-seb, kont nimxi lejn tal-dar, fost lajja ta' fir u ratin ħajr għal-folla, folla ferħana. Flimkien.
روحي مشان عليك روحي مشان عليك Wara l-mixja tas-salvazzjoni li provditilna l-kelma ta' Alla, issa ser nagħtu bidu għall-Ewkaristija tal-Għid. Ser jinxtelu d-dwal tal-altar u ċelebrant ser jintona l-glorja, l-innu ta' tifħir lil Alla. Nitol. Qumu bil-wieqfa. O Alla, awwa li qatt ma titbiddel, dawl li qatt ma jgħib. Fil-ħnina tiegħek ħares lejn il-misteru kollu tal-Knisja. U għamel li seħ aktar bisliem il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni tal-bniedem skont ma ħejjejtu int sa minn dejjem. Ħatara u tifhem id-dinja kollha li kull ma ġġarraf jerġa' jinbena, kull ma qdiem jiġġedded u kollox jerġa' jissaħħaħ. Bi Kristu Ġesu Sidna li huwa l-bidu ta' kollox li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl li żjed qaddejs bis-sef tal-qawmien tal-mulej mill-iwiet. Qajjem fil-knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u l-ġisem u naqdow fis-safa ta' qlubna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. San Pawl iħabrilna li l-mamudija għaqditna ma' Kristu li miet u rxoxta u daħlitna fil-misteru tiegħu ta' salvazzjoni u ta' rabta ma' Alla. Jeħtieġ li dan il-misteru tal-għid inħalluh jidher tas-sew fil-ħajja tagħna, jiġifieri billi mmutu għad-dnub u ngħixu għal Alla. Nisimgħu il-qari. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjusa tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk naqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-imwiet. Dan nafuh li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma għadix taħkem fuqu. U li miet darba l dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Issa nistednukom biex flimkien inqumu bil-wieqfa għal kant solenni tal-Alleluja. Wara li għal 40 jum ilna mċaħdin minna. Ħajjidwi dan il-kant u jħabbar ma' kullimkien il-qawmien għal ħajja l-ġdida li kisbilna Kristu. Wara se jitħabrilna l-Vanġelu tal-qawmien tal-mulej skont l-Evanġelista San Luqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum qaddes kont Luqa. Kmieni mas-seb tal-ewwel jum tal-ġimgħa marru ħdejn il-qabar u ħadu magħhom il-fwejjaħ li kienu ħejjew. Huma sabu l-ġebla imgerba minn quddiem il-qabar, imma meta daħlu fih il-katavru tal-mulej Ġesu ma sabuhx hemm. U kif kienu mħassbin fuq dan, f'daqqa waħda derulhom quddiemhom żewġ tirġiel lebsin il-bies jeddi. In-nisa mimlijin bil-biża' baxxew għajnejhom lejn l-art, imma dawk qalulhom: il-għala qegħdin tfittxuh qalb il-mejtin lil min hu ħaj? Mhuwiex hawn, imma qam. Ftakru x'kien qalilkom meta kien għadu fil-Galilija, meta qal: jeħtieġ li bin il-bniedem jingħata f'idejn il-midinbin, ikun mislub u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U huma ftakru kliemu. Telqu lura miħdejn il-qabar u marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu lil-11 u lill-oħrajn kollha. Kienu Marija ta' Magdala u Ġwanna u Marija ta' Ġakbu u n-nisa l-oħra li kellhom magħhom. Huma kienu li qalu b'dan lill-apostli. Imma d-diskors tagħhom l-apostli stħajluh tewdin u ma jemnuhomx. Madanakollu Pietru qam u mar bġirja lejn il-qabar. Tbaxxa biex iħares, imma ma rax ħlief faxex. U raġa lura id-dar maġġeb bli kien ġara. Il-kelma tal-mulej. Kristu qam mill-mewt. Il-qawmien ta' Ġesu Kristu eżistijaj mhux xi teorija, mhux tewdejn, imma huwa ġrajja storika. Ġrajja li għadha sseħħ ukoll illum. Fejku fija. Dejjem jekk aħna lil Ġesu meta iħabtilna ma nagħmlulewx reżistenzi, imma niftħulu biex jidħol. Il-qawmien jikkonferma l-identità
ta' Ġesu Kristu li ju l-iben ta' Alla. Jekk nhar il-ġimgħa l-kbira, il-bieraħ, jien qedtilkom li Ġesu ħassu abbandonat mill-missier. Bil-qawmien tiegħu u għandu prova li l-missier sema il-karba tiegħu. Għax kif jgħid Ġesu stess, f'dak il-jum, intom tarfu li jiena fil-missier. U llum huwa dak il-jum. Imma daqskemm il-qawmien jitfa' dawl fuq il-persuna ta' Ġesu Kristu, eżistijaj daqshekk ieħor jixel dawl fuq il-persuna ta' Omna Marija. Għaliex mill-fatt li l-ġisem ta' Kristu irxoxt huwa l-istess ġisem li jissawwar fil-ġewf ta' Marija ta' Nażaret, il-komunità nisranija tal-bidu talmet tqejm lil Marija bħala Alla. Meta Kristu twieled mill-ġdejt fil-qabar, il-Knisja tal-bidu bdiet tistaqsi kif dan Ġesu irxoxt kien libes il-laħam fih dan Marija. U għalhekk wara li seħħ il-qawmien, ir-raja tal-ewwel komunitajiet insara bdew jgħidu ejja mmorru Betlem, ejjew immorru għand Marija ħanaraw x'ġara. Bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu, il-Knisja għarfet li fiż-żewġ momenti fit-twelejt u l-qawmien kien hemm Ġesu. Infatti, għad ta' missrijiet tal-Knisja fosthom Massimo Minturejn u Santu Wistajn, qed nitkellem fir-4 seklu, jaraw xebħ qawwi bejn il-qabar ġdejt Verġinej fejn difnu lil Ġesu u l-ġewf tal-qawmien u l-ġewf Verġinej ta' Marija fejn tnislet il-ħajja. Bejn il-faxex li fisqietu fihom Marija u l-faxex li fihom tkeffen Ġesu fil-qabar. Bejn il-maxtura fejn Marija poġġiet lit-tarbija u l-qabar fejn poġġew il-ġisem mejjed ta' Ġesu. Fil-qabar il-miraklu seħħ bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u l-istess Spirtu Santu niżel fil-ġewf ta' Marija. Li Marija kienet preżenti meta twieled Ġesu huwa fatt irrakkuntat fil-Vanġeli. Imma l-istess Vanġeli ma nsibu ebda ħjiel li Marija kienet preżenti dakinhar li Ġesu ħareġ mill-qabar. Wieħed teologu jgħid li ma ntqal xejn dwar Marija f'dak il-mument biex Marija tibqa' moħbija. U skont biblista ieħor, is-skiet tal-Vanġeli huwa is-skiet tal-mistħija quddiem Marija. Eżies, hemm kunsens unanimu fost il-missirijiet tal-Knisja, hija l-fehma komuni fost it-teoloġi li meta Ġesu qam mill-mewt u wera ruħu lil Marija ommu qabel kulħadd. Hija konvinzjoni tal-Knisja tal-Lvant li l-Verġini ma setgħetx tkun maqtuwa mill-privileġġ li kellhom in-nisa twajba u kienet l-ewwel waħda li rat lil binar xoxt.
it-teologu Bizzantejn Grigor Palamas meqjus bħala dak li iħares it-tradizzjoni glorjuża tal-patristika Griega jgħallem illi tħabbira tal-qawmin tal-mulej l-ewwel qabel kulħadd kif kien konvenjenti u ġust saret lill-Om Alla. Kienet Marija li gawdiet il-familjarità divina tiegħu, mhux biss għax-xrat bajnejja, mhux biss għas-semet b'widnejja, imma għaliex biss messet bidejja ir-riġlejn qaddisa tiegħu. L-Evanġelisti ma qalux dan b'mod ċar biex ma jippreżentawx lil Marija bħala xogħol tal-qawmien u hekk nislu suspett għax xejn tiġi minnu f'dawk illi ma jemminux. Biex propju tkun l-ewwel waħda jgħid Palamas, infetaħ il-qabar li minnu ħarġet il-ħajja. Kien minħabba fija li l-anġlu għamel il-beraq għax peress li kien għadu dlam ta' filgħodu f'dak id-dawl hija setet tara mhux biss il-qabar vojt imma il-faxex mitnija. L-istess ħsieb insibuh fil-Knisja tagħna, il-Knisja Latina. Sant'Ambrogio jafferma li Marija kienet l-ewwel persuna li emnet fil-qawmin ta' Kristu. San Girolamo jgħid li wara li Ġesu tela-s-sema, Marija kienet titkellem max-xhieda tal-qawmien u hi stess kienet l-ewwel xogħol tal-qawmien. U San Ildefonso minn Toledo, qed nitkellmu s-seklu 7, huwa ċert mit-teofonija tal-mulej lill-ommu, xogħol prinċipali tal-qawmien. Huwa jikteb illi fil-ġisem glorjuż ta' Kristu l-omm fil-lejl tal-għid għarfet id-dettalji ta' dak il-ġisem li ssawwar fil-ġuf verġni tagħha. U San Bernardino jikkummenta li id-doluri li ġarbet Marija is-sieħba tal-feddej kienu tant koroħ u kbar li jekk dawk id-doluri tqassamhom bejn il-bnedmejn kollha tad-dinja kollha imutu sobtu. Daqstant ieħor però jgħid San Bernardino nistgħu ngħidu illi kieku kellna nqasmu bejn il-bnedmejn kollha il-ferħ immens li jisboq kull ferħ ieħor li jgħixet Marija meta rat lil bina Ġesu irxoxt, hekk ukoll il-bnedmejn imutu għax qalbhom tinqasam bil-ferħ. F'manuskritt li jġib l-isem il-Vanġelu Segret ta' Marija għalkemm instab fl-1884 imma kien fidejn il-missirijiet tal-Knisja, hemm dialogu sabiħ bejn Marija u San Ġwan. San Ġwan li ħada għandu. Isemew xtejt Marija lil San Ġwan. Kont nitlob u nibkej arkubtejja ħdejn is-sodda u għajnej marret bija. Niftakar li kif ġara 34 sena ilu f'Nazzaret kien hemm xi ħadd fil-kamra u qajjimni. Kien bil-lejl, imma kelli s-sensazzjoni li id-dawl tal-għaġeb idda madwari. Ma kellix ħtieġa nistaqsi min kien, ma kelli ebda dubju, kien hemm, kien hu, jistennini inqum. Ibni għajjat
u ntfajt f'dirajh. Ma, għalli, waqt li bidu mill-isli ix-xar imħabbil. Ma, tibżax, għadda kollox. Ninsab mill-ġdejt hawn miegħek. Imbagħad tani bewsa. Nassigurak, Ġwanni, li ju kienu dirajh, il-bews tiegħu, il-leħen tiegħu, il-karattru tiegħu. Ma, irbaħna. Sa fl-aħħar il-ħażejn ġie mirbuħ. Finalment il-mewt ġiet imwarba. Ir-rebħa hija tagħna żgur. Intu kol ħadd sehem fija għax kont ħdejn is-salib tiegħi mimlija fidej u tama. Dan ser ikun xogħolok għal dejjem li tkun kulħadd. Ħammur għand il-Maddalena u n-nisa l-oħra. Id-dialogu bejn Marija u Ġwanni. Eżis tiegħi, fil-waqt li qegħdin nifirħu għax Kristu qam mill-mewt, f'din is-sena Marjana xtaqt nipproponilkom lil Marija bħala l-ewwel xewt ta' din il-ġrajja. Fil-ħajja, anke fil-ħajja tal-Knisja tagħna, xi drabi il-blata tal-qabar tidher tqila ħafna biex ingerbuha. Jixid li Alla li jien l-isqof tagħkom qed nagħmel ħilti biex il-Knisja ma tibqax qabar magħluq, biex ma nkunux insara mitfuna fid-dlam, fl-anqbut u fil-moffa. Forsi għandna bżonn it-teżżiża li seħħet dakinhar li Kristu qam mill-mewt biex aħna nistempħu. Enuni, tibżewx tieħdu lil Marija għandkom f'dan il-lejt imqaddis. Ir-riflessjoni dwar l-om tagħna Marija tenna ħalli nkunu Knisja skont il-qalb ta' Kristu irxoxt. Amen. Issa sejrin nagħtu bidu għall-liturġija tal-Magħmudija bil-kant tal-letanija tal-Qaddisin li matula ser jitressaq l-ilma li jitqiegħed fil-fonti tal-Magħmudija li huwa l-ġuf tal-Knisja li fih jitnislu u li ġodda. Wara jitbierek l-ilma li fih ser jitgħamdu trabi matul dawn il-50 jum tal-għid u li bih is-saċerdot ser ibierek lil djarna f'dan iż-żmien. Nqumu bil-wieqfa. Ħuti eżiest nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox biex isawwab il-grazzja tiegħu fl-ilma tal-fonti biex dawk kollha li fih jitnislu mill-ġdejt jingħaqdu fi Kristu mal-uliet adottivi ta' Alla. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina. Addisa Mario Malla, Tlopalina, San Mikil, Itlopalina, Anġli Addisa ta' Alla, Itolbu għalina, San Juan Battista, Itlopalina, San Giuseppe, Itlopalina, intom il-patriarchi u il-profeti,
Jitolbu għalina. Santa Anna u San Joaquin, Jitolbu għalina. Santa Elisabetta, Jitlob għalina. San Pietru, San Paul, Jitolbu għalina. Santa Andrija, Jitlob għalina. San Juan, Jitlob għalina. intom l-apostli u l-evangelisti, Jitolbu għalina. Santa Maria Maddalena, Jitlob għalina. intom disċipli tal-mulej, San Stifnu, Sant Ignazio t'Antiochia, Jitlob għalina. San Laurens, Jitlob għalina. Santa Perpetua u Santa Felicita, Jitolbu għalina. Santa Agnese, Jitlob għalina. Santa Margherita, Sant'Ursula, San George, Addis in martrita Christu, Sant'Antona Abbati, San Girgor, Sant'Uistin, San Basiliu, San Cirillu, San Metodiu, San Benedittu, San Nicola Tabari, San Francisco, San Dominicu, San Francisc Saveriu, San Juan Maria Vianney, Santa Teresa d'Avila, Santa Catarina da Siena, Santa Rita, Santa Teresa dal Bambin Gesù, San Carlo Borromeo, San George Preca, San Giovanni Paoluttini, San Filippo Neri, Beatu Papa Pio X, Beatu Nazio Falzon, Beata Maria Deodata Pisani, intom addisin kollha ta' Alla. Urihni namana, min kuldeni, min kuldnub, mil-mewta dejjem, bl-inkarnazzjoni tijek, bil-mewt u l-qawmin tijek, bil-miġja tal-Ispirtu Santu, midin bin, Sana nitolbu lej. Mexxi l-Knisja tijek u ħarisa, Smana nitolbu lej. Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tijek. Smana nitolbu lej. Għaddes bil-grazzja tijek dan l-ilma tal-mamudija għat nissil ġdid ta' ulidek. Smana nitolbu lej.
Ati paċi u ftehim tassew lil popli kollha. Smana nitolbu mulej. U riħnina ma' kull min mġarrab. Smana nitolbu mulej. Għawina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tijak. Ġesu iben ta' Alla l-ħaj. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. U Alla, b'qawwa li ma narawiex blajnejn tal-ġisem, inti tagħmel l-ġubijiet bis-sagramenti tiegħek. B'ħafna modi ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri il-grazzja tal-Magħmudija. Fil-bidu tad-dinja, l-Ispirtu Santu infirex fuq l-ilmijiet biex minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu il-qawwa li tqaddis. L-ilma tad-Dulluvju inti tajtna sinjal ta' tweli ġdejt biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu id-drawwiet ħżiena, jitnislu id-drawwiet tajba. Inti għaddejt lill-uliet Abraham fl-inxief minn nofs il-baħar tal-Qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawn ikun xieda minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibnek Ġesu Kristu, wara l-Magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan, kien ikkonsagrat minnek bl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib, ħareġ minn ġembu ilma imħallat bid-demm. U wara li qam bil-imwiet, ordna lid-dixxipli tiegħu u qallilhom morru, għalmu lill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek, iftħilha l-għajn tal-Magħmudija, għamel li dal-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu ġbija tiegħek jinħasel minn kull tindejs tad-dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala liben ġdejt tiegħek. Nitolbuk mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti. Ħalli daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
U tjeżis, bil-misteru tal-għid aħna intfinna ma' Kristu fil-mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa temmejna it-tħejjija tagħna ma' dawl ir-randan imqaddis u għalhekk ejjew inġeddu l-wediet tal-mamudija tagħna li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emejl kollu tiegħu. U tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja imqazza Kattolika. Għalhekk, tiġħdu intom l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien tawlit Alla, Iva niċħat. tiġħdu lill-qerq tal-ħażin biex id-dnub ma jaħkimx iktar fuqkom, Iva niċħat. tiġħdu lix-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub, Iva niċħat. temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, Iva nemmen. temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini jusidna, li twilet minn Marija Verġinej, bata mitu li fnuħ, qam minn bil-lwiet u qiegħed fil-lemejn tal-missier, Iva nemmen. temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja imqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisejn, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-mewt u l-ħajja ta' dejjem, Iva nemmen. Alla li jista' kollox, missier Sidna Ġesu Kristu, li nissilna mill-ġdejt bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra tad-dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Issa sejjer jitraxxax l-ilma l-ġdid fuqna u waqt li jsir dan it-traxxix nagħmlu s-sinjal tal-mamudija, is-sinjal tas-salib u hekk inġeddu din il-grazzja li permezz taħna ħanna jkollna sem mill-qawmin ta' Kristu bil-ferħ nilqgħu dan l-ilma fuqna. f'dan il-lejl qaddejs ħuti eżis
nitolbu lill-Alla l-Missija li jista' kollox biex lejt il-kbejr ta' ibnu l-waħdieni iwassal grazzja u għena lid-dinja kollha. Għal-Knisja mqazza tiegħek biex dejjem tiġġedded bil-grazzja tal-Lejt imqaddes. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li f'dan il-lejl ħadu il-mamudija f'diversi postijiet tad-dinja biex jimxu dejjem iktar il-qudiem fil-fidi u fl-imġiba nisranija. Nitolbu. Għal dawk li għandhom fidejhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu dejjem dak li hu taġid għalina. Nitolbu. Għal-ħutna li jimmarkati bis-sinjali tal-fidi tal-mamudija telqu qabilna mimlijin bit-tama tal-qawmien. Nitolbu. Għalina l-koll biex nibqgħu dejjem inħarsu l-wediet li għamilna fil-mamudija tagħna. Nitolbu. U Alla li bil-qawmin ta' Kristu tajtna mill-ġdejt il-ħajja ta' dejjem wettaq fina il-misteru tal-ħniena tiegħek u fit-tieba tiegħek isma' it-talb tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Naddu għall-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni li hija l-Ewkaristija. Kristu huwa ħaj u qed jgħix magħna. U minn hawn ftit ieħor se jkun magħna wkoll fl-Ewkaristija biex imbagħad nieħdu sehem mill-ikla tiegħu. Nibqgħu bil-wieqfa sakemm jittellgħu l-offerti waqt li nitfgħu ix-xemat.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa nitolbuk mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offertej ta' dan is-sagrifiċċju li kien mibdej bil-misteru tal-Eid għamel li l-istess sagrifiċċju ikun ilna ta' għajnuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kum. Mijek ukoll. Nerfew qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar. Aħna nxandruha f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Eid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħad dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna, bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġlej jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda inkantawlek.
Missier ħanejn, miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Siedna, ilqa u bierek dall-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija sliem ħarisa għaqada mexxija mad-dinja kollha flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqlej mal-isqfijiet kollha li jħaddnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaldewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek u f'dawk kollha li hemm madwarna. Inta ftajjeb il-fidi bir-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju tal-fqih għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu t-talb ix-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Msaħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet inġeddu bil-qima it-tifkira glorjusa dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Giovanni, Tomas, Ġagbu, Filippo, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Cornelju, Ciprian, Laurent, Crisogonu, Giovanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna bi Kristu Siedna. Il-qan nitolbuk mulej dill-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek nofru wielek ukoll fisem dawk li oġbok tnissel mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha, sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem, wodina fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Siedna. Bierek u Alla nitolbuk dill-offerta għamel li tkun kollha kemmej tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażejs Siedna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu, refa' għajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr bierek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħa dan il-kalċej għażejs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu, reġa' rat il-ħajr bierek ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċej ta' demmej tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom wal-bnedmejn kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mewtijek mulej xandru ferħa għaw intijek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddejs tiegħek aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni imqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtina, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs għaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċej tas-salvazzjoni bla tmiem, ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħum bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, is-sagrifiċċju li joffrilek il-qasis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs u vittma bla teba. Miċ-ċokontana nitolbuk u Alla li tista' kollox għamel li l-anġlu qaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Ftakar ukoll mulej fil-ħaddejja tiegħek benefatturi u qrabatna li ċelqu qabilna mis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħen għalihom mulej u għatti lilhom u lil dak kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u sliem bi Kristu Sidna. Lilna wkoll bid-dembin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra daħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stiefnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetwa, Agata, Lucia, Anjeze, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħla u tqaddes dan il-ġejt kollu timlieħ bil-ħajja tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben Talla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna għali inti fismewi, tiġi saltnati, kulli tritin kif fis-sema ekda fl-ard, ħobżna ta' kurjum għatina llum, ħaffrilna dnubietna. La daħanni fit-ġrej, steħlisna mid-den. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtieq jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix l-endnubietna, imma ħares din il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Kristu xoxt tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Wasalna għal moment ta' tqarbina l-ġdida ta' dan lejt. Illum it-tqarbin se jsir kemm bil-ħobs ikkonsagrat kif ukoll bl-imbejt ikkonsagrat. Kulħadd jitqarben fl-eqreb post biex nevitaw id-diżordni u hekk it-tqarbin isir bil-ġabra li tixraqlu.
Inqumu bil-wifqa. Nitolbu xerret fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għid hekk ukoll fit-tieba tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Amen. Nitlob li tfal hawn preżenti sabiex jiġu hawnhekk, jitilgħu hawnhekk dejn Monsignor Isqof, ħalli nagħtuhom xi ħaġa bix-xieraq illum li qegħdin niċċelebraw lejt il-kbir. Ejjew, anki intom l-abbatin iż-żgħar. Anke dawk li hemm mifruxin fil-Knisja jitilgħu. L-abbatini. Nixtieq nieħu din l-okkażjoni sabiex fit-tmiem ta' dan it-tridu solenni tal-għid ngħid grazzi lil Monsignor Isqof li kien magħna, nawguralu lejt it-tajjeb kif nestendi dal-awguri tiegħi lir-Reverendu Kapitlu tal-Katedral u lilkom il-koll kemm membri ta' din il-komunità tagħna kif ukoll l-oħrajn li naqadtu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni f'dan il-katedral iddedikat lill-Assunta. Nixtieq illi dak l-ilma li ġie mqassam inżommuh qrib tagħna u nimmarkaw lilna nfusna kuljum bih b'tifkira tal-magħmudija tagħna. Nixtieq illi ngħid grazzi lil dawk kollha illi taw semhom f'dawn il-jiem fil-liturġija li kellna, partikolarment nixtieq li din id-darba ngħid grazzi b'mod pubbliku f'isimkom lis-Sur Mast Carmel Grek, l-organista Ivan Nattart u l-membri tal-kor flimkien mal-Brass Orkestra li l-lejla u fil-jiem li għaddew animaw il-liturġija b'mod xieraq f'dan il-katedral xieraq li nagħtuhom ċabċipa b'apprezzament għal tant provi illi jagħmlu matul dal-aħħar xahar. Issa illi waqqafna mill-ġdid dan il-kor illi janima l-liturġija hawnhekk fil-katedral. Nestendi r-ratti l-ħajtijaj lil dawk kollha li taw semhom fid-diversi ħidmiet illi kellna, dawk illi jgħinu biex il-bieraħ seta' jkollna l-proċessjoni tal-passjoni tantu tant xogħol, lil dawk illi jgħinu fil-Knisja San Kristaw il-volontiera u dawk kollha li b'tant dedikazzjoni għandhom għal qalbhom din il-komunità parrokjali. Għada il-qudies tal-10:09 tkun iċċelebrata fl-10, ikollna l-ewwel magħmudija u wara jekk it-temp jippermetti ikollna id-dimostrazzjoni bi Kristu irxoxt. Nixtieq ngħid grazzi lil Anna Azzopardi minn ġewwa l-Awstralja illi irregalat din ir-raġġiera l-ġdida għax-ġbija ta' Kristu rxoxt illi ħadet post dik ta' qabel b'tifkira tal-Aziz żewġa Manuel li snin ilu kienu huma stess illi jagħmlu din ix-xbija qaddisa hawnhekk fil-katedral. Fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni sejrin inkantaw ir-Reġina Ċeli u sejrin ninżlu quddiem ix-xbija ta' Santa Marija u nitolbu tliet Ava Marijiet. Infakkarkom illi kif qal l-Isqof mill-lejl ta' Kristu jitnissa l-lejl ta' Santa Marija u fi żmien 10 ijiem oħra nibdew il-15 ta' Santa Marija. U allura nixtieq illi tkun kontinwazzjoni ta' dak li ċċelebrajna flimkien minn erba' l-erba' niġu ninvistaw hawnhekk lil Santa Marija u niċċelebraw l-Ewkaristija. Fl-okkażjoni tas-Sena Marjana, il-membri tal-Kunsill Parrokjali ħerġina qasmu stedina lill-familji kollha tar-Rabat sabiex kull nhar terba' għal 15 il-erba' nibdew mill-erba' l-ewwel ta' Mejju mhux l-erba' li ġej ta' wara niltaqgħu hawnhekk ħalli nitolbu il-ħarsien ta' Marija ħalli il-qawmin ta' Kristu verament isir parti mill-ħajja tagħna. Rigal sabiħ li nixtieq illi jimpoġġiha likom anke llum f'din il-festa l-kbira l-komunità parrokjali tagħna hija wkoll id-djaknu l-ġdid nagħtuh ċabċiba li sejjer ikollna lil Marju Merċieqa. Dawn huma sinjali ta' Kristu ħaj fostna fil-komunità parrokjali tagħna. U għandna allura għalfejn nifirħu għaliex Kristu qiegħed iżurna u qiegħed janina bil-barka
u bil-qdussija tiegħu. Il-mulej ma'kum. Nitolbu l-barka ta' Alla. Lilkom li nġbartu hawn f'dan il-lejl għal din il-festa ek solenni tal-Eid, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħniena tiegħu iħariskom minn kull tiġrejb ta' dnub. Amen. U illi iġeddidkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu il-waħdieni mill-imwiet iwettaqkom fit-tama fil-ħajja bla tmiem. Amen. Bħalma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-mulej u issa din tifirħu fil-festa tal-Eid iwassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-Ena għal dejjem fis-sema. Amen. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Infakkar li wara ċ-ċelebrazzjoni kolna moment ta' fraternità fl-imkien fl-annex tal-katedral. Nistedinkom nibqgħu naqsmu dan il-ferħ fl-imkien. Idħlu mis-Sankristija fl-annex tal-katedral. Kif edna fl-omelija, Marija hija l-ewwel xewt ta' Kristu li qam. U għalhekk qudiema l-assunta li tipparteċipa mill-qawmien ta' Kristu, aħna llum nitolbuha biex tieqaf magħna u tenna nilqew l-ispirtu tal-Eid. Regina Celi. Alleluia. Sicut dixit. Ora pro nobis Deus. Alleluia. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja minn arteba, għallana grazzja nuħorġu minna